Kienet logħba diffiċli, speċjalment l-ewwel ta' sima, bħalma tanka fuq televiżjoni Mosta huwa tim validu, imma mbagħad it-tieni ħaf pressajna iktar qoli fil-pitch, kunna xin nsibu go for Simmons bad tagħhom mbagħad skudejna t-tieni go wkoll, u mbagħad kienet amministrazzjoni normali tul logħba ma bħalma din taraw kull logħba hija diffiċli dal-istaġun. Naħseb kienet logħba diffiċli ħafna, speċjalment l-ewwel ħaf. Kona naqlamzi bħala performance, naħseb kif naħafna l-blalen. Bħalna l-ewwel ħaf ovvjament xejn, naħseb kien riżultat tajjeb għall-performance li tajna. Fil-half time kellimna ma' l-coach, ollejna naqa' il-pressing line tagħna. Ovvjament sibna żewġ goals fit-tieni ħaf u bħajna bihom, naħseb prestazzjoni tajba fit-tieni ħaf, u kien nistgħu jna tlet punti.